Neżortakom mela l-aħwa f'ġieħ il-modrijiet tal-Alla ħalli tippreżentaw l-itzma tagħkom bħala sakrifiċċju ħaj. Qaddis u jogħġob il-Alla li huwa qima spiritwali tagħkom. U tkunux konformati ma' d-dinja iżda kunu trasformati bit-tiġdid ta' moħħkom. Ħalli tippruvaw x'inhi r-rieda tal-Alla dak li hu tajjeb u aċċettabbli u perfett. Għax permezz tal-grazzja mogħtija lili ngħid lil kull wieħed fostkom biex ma jaħsibx dwaru nnifsu aktar floli milli jmissu jaħseb. Iżda aktarx jaħseb b'ġudizzju sobrju bħalma Alla qassam lil kull wieħed kejl ta' fidi. Għax kif f'ġisem wieħed għandna ħafna membri imma l-membri kollha m'għandhomx l-istess funzjoni, hekk aħna għalkemm ħafna niffurmaw ġisem wieħed fi Kristu u individwalment membri ta' xulxin. U billi għandna doni varji skont il-grazzja mogħtija lilna ejjew nħadmuha. Jekk wieħed għandu d-don tal-profezija, ħajużah skont il-proporzjon tal-fidi tiegħu. Jekk servizz fis-servizz, jew min jgħallem fit-tagħlim, jew min jeżorta bl-eżortazzjoni, min jikkontribwixxi għal bżonnijiet ta' ħaddieħor bil-ġenerożità, min imexxi b'diliġenza, min iħenn bl-allegrija. L-imħabba għandha tkun bla ipokrisija. Stkerru l-ħażin, aqbdu sħiħ mat-tajjeb. Kunu devoti lejn xulxin bl-imħabba fraterna. Għatu preferenza lil xulxin fl-unur, mhux indolenti jew għażenin fl-entużjażmu tagħkom, fervidi fl-ispirtu waqt li taqdu bis-sit. Amen. L-aħwa, il-Bibja issejjaħ il-Knisja il-ġisem ta' Kristu. Ixxebbaħ lil Kristu ma' raġel miżżewweġ u l-Knisja bħala l-arusa, l-mara tiegħu, l-maħbuba tiegħu. U bħalma fi żwieġ ir-raġel u l-mara tgħidilna l-Iskrittura jsiru ġisem wieħed, hekk ukoll spiritwalment Kristu u l-Knisja huma ġisem wieħed. Mhux ta' b'xejn Kristu iħobba lill-Knisja. Iħobbax tajlu l-missier, l-għotja tal-missier. Iħobbax kisibha b'tant sagrifiċċju tbatija tant li miet biex jiksibha. Iħobba għax hija tiegħu, il-mara tiegħu, il-maħbuba tiegħu. Iħobba minkejja id-difetti tagħha. U d-difetti tagħha narawhom f'xulxin. Imma jħobba xorta. Għax hija tiegħu. Ħanistaqsi lilek bħala Kristjan int, x'inhi l-attitudni tiegħek lejn il-Knisja? Kif tħares lejha? Forsi b'ċertu indifferenza u iva. Parti minn ħajti ma mhux importanti wisq, għandha ħafna affarijiet aktar importanti f'ħajti. Jew forsi wkoll tikkritika. U jekk trid tikkritika ħassib fuq xi tikkritika. Kemm trid? U forsi wkoll tistkerraha. Minħabba d-difetti, l-ipokrezija, d-nubiet tal-membri tagħha. Imma Kristu ma jagħmilx hekk. Kristu xorta waħda jħobba l-Knisja tiegħu. U jaħdem biex bil-kelma u bl-ispirtu inaddafa u jaqaddisha u jġiba Knisja sabiħa u pura biex jaqatta l-eternità magħha. Daqshekk iħobba l-Kristu lill-Knisja. Tħobba int lill-Knisja, tħobbhom inti lill-aħwa. Għandek f'qalbek ix-xewqa li tara l-Knisja ta' Kristu tissaħħaħ, tikber, timmatura, tisbieħ. Nibdew billi ngħidu fatt dwar il-Knisja. Affermaw li Kristu għandu Knisja waħda. L-unità tal-Knisja. Kristu għandu ġisem wieħed. Mhux tnejn, jew tlieta, jew 20,000. Waħda. Jien se nibni l-Knisja tiegħi għal singolari jew plurali? Waħda. Jien se nibni l-Knisja tiegħi.
Efesini 4 vers 4 jgħid hemm ġisem wieħed u spiritu wieħed. Għaliex l-Ispiritu Santu jaqadna l-kol flimkien fil-ġisem mistiku ta' Kristu. Bħalma wkoll kontu msejħin f'tama waħda tas-sejħa tagħkom. X'inhi din it-tama tagħna waħda? It-tama li niltaqgħu mal-maħbub tagħna l-Ġesu u nqattaw il-bqija tal-eternità miegħu. Dik hija t-tama tagħna. Sit wieħed il-mulej Ġesu. Mhux ħafna sidien wieħed hu biss. Fidi waħda, it-tagħlim tal-Iskrittura mqazza dik hija l-fidi waħda tagħna. Ma'mudija waħda bħalma Kristu għalilna morru għamlu disċipli miġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier tal-Ben u tal-Ispiritu Santu. Aħna maqudin f'Alla Trinità. Alla wieħed u missier kulħadd. Għax Alla għandu familja. Familja waħda. U l-missier aħna l-ulied ta' dik il-familja. Xi privileġġ hekk. Tajdu li imma l-Iskrittura titkellem dwar il-knejjes plural ta' Kristu u vera u hekk. Infatti it-Testament il-ġdid, il-kelma Knisja tista' tgħid iktar juża biex jirreferi għal knejjes lokali tal-insara. U ż-żewġ veritajiet huma tnejn vera. Huwa veru li f'ċertu sens Kristu għandu knisja waħda, huwa veru wkoll li f'ċertu sens Kristu għandu ħafna knejjes. Hija waħda għaliex tikkonsisti f'dawk kollha mifdija mid-dinja kollha minn kull pajjiż f'kull żmien illi fl-aħħar mill-aħħar ħaniltaqgħu f'dak il-jum kbir meta jiġi Kristu aħna niltaqgħu miegħu. U nkunu nibqgħu ngħixu miegħu għal dejjem. Dik hija l-Knisja, it-teoloġi l-antiki kienu jgħidulha invisibbli. Invisibbli fis-sens li aħna ma narawix kollha, naraw biċċa minnha u ftit. U ma naraw sew huwa Alla li jaf min huma tiegħu għax ħafna li jissejħu bl-isem ta' Kristu imma fil-qiegħ ta' qalbhom mhumiex. Alla jaf minni, Alla jaf dawk li huma tiegħu, dik hija l-Knisja ta' Kristu, dak kollha li Kristu bid-demm tiegħu xtra għalih. Imma f'ċertu sens ukoll hemm ħafna knejjes, infatti aħna qegħdin nirrepreżentaw hawnhekk knejjes differenti, minn knisja minn oħra, min jiltaqa' f'post u min jiltaqa' f'post ieħor. F'dak is-sens hemm ħafna knejjes. Infatti jekk ikollok tħares lejn ġismek inti wieħed u tieħu sempilu taraħ taħt mikroskopju x'issib. Issib li ġismek huwa magħmul minn ħafna ċelloli żgħar individwali imma flimkien imbagħad jagħmlu il-ġisem sħiħ li huwa inti. Hekk ukoll il-Knisja ta' Kristu hija waħda, però hija magħmula jew hija manifestata fuq l-art fil-knejjes lokali f'Malta u fid-dinja kollha. X'inhi l-importanza ta' din il-verità li l-Knisja hija waħda? L-ewwel għax Kristu fl-aħħar ġurnata li kien mad-disċipli, waħda mill-talbiet ewlenin tiegħu kienet appuntu it-talba għajduli intom għall-unità. Sabiex ikunu il-koll ħaġa waħda bħalma int missier fija u jiena fik. Sabiex huma wkoll ikunu fina, sabiex id-dinja temmen li inti batni. Kredibilità tagħna meta nagħtu xhieda ta' Kristu tiddependi fuq ir-relazzjonijiet tagħna fil-knejjes tagħna. Jekk il-knejjes tagħna huma mawqudin, allura nistgħu ngħidulhom Kristu jagħmel differenza, kapaċi jġib il-paċi, kapaċi jġib is-slim. Jekk il-knejjes tagħna huma sparpaljati u mifrudin bi ġlied u piki, allura il-kredibilità tax-xhieda tagħna tonqos ħafna. Aħna l-insara fl-Iskrittura imsejħin biex nippreservaw l-unità tal-Ispirtu fir-rabta tas-slim. Efesin kapitlu 4. Biex nippreservaw l-unità li diġà qiegħda hemm li wettaqa' Kristu, mhux aħna noħolqu għall-unità, huwa għamilna parti mill-ġisem tiegħu. Aħna msejħin biex nippreservawha, biex nieħdu ħsiebha, biex inħarsuha u biex ingawduha wkoll għaliex le. Salm wieħed mis-salmi żgħar imma sabiħ huwa Salm 133. Ara kemm hu tajjeb u kemm hu pjaċevoli
għall-laħwa li jagħmlu flimkien fl-unità. U rrid ngħid fl-40 sena li jieni Kristjan jiena gawdejt minn dan il-pjaċir tal-imħabba u l-unità bejn l-aħwa. U nirringrazzja l-Alla ta' hekk. Però mbagħad Proverbji 6:19 jgħid li l-mulej jobgħod u fost 6 jew 7 affarijiet li jsemmi li Alla jobgħod. Waħda minnhom kienet din. Lil min bejn l-aħwa iqajjem il-ġlied. Ħaġa serjissima l-aħwa, serjissima. Li noħolqu firdiet u piki u partiti u ġlied fil-Knisja ta' Kristu. Naf li kultant il-firda hi neċessarja. Kultant anke aħna li għandna bżonn iż-żewġ saqajn jekk waħda minnhom timrat u ma titfejjaqx, immorru fl-estrem li namputawha dik is-sieq. Le? Imma l-firda hija dejjem kera, anke meta hija neċessarja. Wis iktar meta hija firda għal xejn, firda midimba, firda li ġejja minħabba l-kburija u l-arroganza, firda li tiġi mill-ambizzjoni ta' xi ħadd partikolari li jrid imexxi lilu nnifsu. Firda meta tiġi bl-introduzzjoni ta' tradizzjonijiet umani u dottrini folots li jippruva xi ħadd ideffes fil-Knisja. Firda li tiġi minn nuqqas ta' komunikazzjoni tajba bejn l-aħwa li hemm problema u maħniex kapaċi npoġġu billi qiegħda flimkien u nitkellmuha u nsolvuha ma' xulxin. Firda li tiġi minn tmexxija dgħajfa, minn nuqqas ta' dixxilpina fil-Knisja. Firda li tiġi wkoll minħabba nuqqas ta' ndiema u maħfra meta jiena u ħija kellna x'ngħidu flimkien irid ikollna l-abilità li ngħidlek isma' dniebt kontrik aħfilli u inti tgħidli firtlek mur, settled, nkomplu flimkien. U fl-40 sena kemm inni Kristjan ukoll ġarrabt l-uġieħ ta' u nafx tfisser l-inkwiet u l-firda fil-Knisja. Nirringrazzja l-Alla illi l-għajnuna tiegħu issolvew ukoll. Tgħidli ma jien x'nista' nagħmel biex nippreserva l-unità fir-rabta ta' slim. Kif nista' jien personalment bħala membru fil-Knisja ngħin fil-taħdita inawgurali tiegħu il-President Amerikan John F. Kennedy fl-1960 ma nafx eżatt id-data. Kien qal hekk, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Tistaqsix x'tista' l-Knisja tagħmel għalik l-aħwa. Saqsi jien, x'nista' nagħmel għall-avvanz tal-Knisja. L-ewwel nett li ngħidlek huwa dan, ara f'postok fil-Knisja. Fil-ġemat lokali u rrid nikkonċentra partikolarment fuq il-ġema lokali, il-Knisja li inti tappartjeni għaliha. Applika dawn li se ngħid għalik. Kull wieħed minna huwa membru f'din il-ġema. Bħalma il-ġisem għandu lit u s-sieq u l-għajn u l-widna u l-mnieħer u l-fwiet u l-kliewi. Kulħadd għandu post fil-Knisja f'dan il-ġisem ta' Kristu. U mhux kollha l-istess, u mhux kollha għandna l-istess funzjoni. Imma kollha bżonjużi u kollha kemm aħna għandna xi funzjoni importanti x'naqdu. L-ewwel Korintin kapitlu 12, vers 12 jgħid għax bħalma l-ġisem wieħed u frattant għandu ħafna membri u l-membri kollha tal-ġisem għalkemm huma ħafna jiffurmaw ġisem wieħed hekk ukoll Kristu. Kemm sabiħa. Differenti minn xulxin, distinti minn xulxin, għandna abilitajiet u għandna funzjonijiet differenti minn xulxin, imma flimkien niffurmaw il-ġisem ta' Kristu. Rumani 12 li għadu kemm qara hija Pawlu. Għax kif ġisem wieħed għandna ħafna membri, imma l-membri kollha m'għandhomx l-istess funzjoni, hekk aħna għalkemm ħafna
nifformaw ġisem wieħed fi Kristu u individwalment membri ta' xulxin. U l-Ispirtu Santu jagħti lil kull wieħed minna doni, id-doni tal-Ispirtu Santu. Li nsibuhom fl-ewwel Korintin, kapitlu 12, 13 u 14, u Rumani 12 u f'postijiet oħra fl-Iskrittura, Efesin ukoll. Illi it-tagħlim huwa dan. Illi int bħala membru fil-Knisja għandek funzjoni partikolari x'taqdi. Tgħid li ma x'inhuma eżatt dawn id-doni. L-ewwel nett, il-Bibja tiddiskrivihom bħala għotjiet tal-Ispirtu Santu. Gift, karizma. L-Ispirtu Santu ta' għotjiet lill-membri tal-Knisja. U jikkonsistu forum differenti ta' servizzi, ġifieri jiena naqdik f'xi ħaġa, ntik servizz, ngħinek f'xi ħaġa, huma wkoll diskritti bħala ħidmiet xi ħaġa li tagħmel biex inti tajni l-Knisja. L-Apostlu Pietru jikklassifikhom f'żewġ gruppi. Jgħid hekk, bħalma kull wieħed riċieva xi don spiritwali ħadmuh ħalli sselvu lil xulxin bħala dispensjiera tajbin tal-grazzja varjata tal-Alla. Jekk xi ħadd jitkellem bħala wieħed li annunzja l-orakli tal-Alla, jekk xi ħadd iservi bħala wieħed li jaqdi bis-saħħa li jipprovdilu Alla. Hemm doni li għandhom x'jaqsmu l-iktar mad-diskors li pritkar it-tagħlim, l-eżortazzjoni, u mbagħad għandek ukoll doni ta' servizz li inti tuża jdejk biex tgħin lil xi ħadd, jekk hu amministrazzjoni, jekk hija tmexxija, jekk li turi ġenerożità ma' ħadd ieħor li qiegħed fil-bżonn fil-Knisja. Jiġifieri hemm diversi doni u kulħadd għandu id-doni partikolari tiegħu. Tgħid li min għandu dawn id-doni? ċara u tonda fl-Iskrittura, kull wieħed u waħda minna konna mogħtijin doni. Per eżempju, l-ewwel Korintin 12:7 jgħid imma il-kull wieħed hi mogħtija il-manifestazzjoni tal-Ispirtu għal ġid komuni. Innota hawnhekk id-doni isejħilhom il-manifestazzjoni tal-Ispirtu. Ħalli kieku l-Ispirtu Santu li ma jidirx juri l-preżenza tiegħu fostna meta aħna nservu naqdu li xulxin. Kemm xi ħaġa sabiħa. Imma nnotaw ukoll li lil kull wieħed imogħtija dawn id-doni. Mela inti li qed tismani jekk inti Kristjan, kun ben ċert, int għandek don jew doni mogħtija lilek minn Alla biex isservi l-Knisja. L-istess Spiritu wieħed jopera dawn il-ħwejjeġ kollha filli jiddistribwixxi individwalment lil kull wieħed bħalma jrid hu. Ġifieri u sovran lil min jagħti xiex lil xiex, lilek ta' hekk, lili ta' mod ieħor u lilek ta' xi ħaġa oħra. U din narawha f'xulxin li tajtaħa dak huwa bniedem li għandu qalbu f'din il-ħaġa u ieħor għandu qalbu f'ħaġa oħra, ma kollha huwa importanti. Mela kulħadd għandu doni. Joġobni lejt l-Apostlu Pawlu f'Efesin 4, dan huwa prinċipju importanti fejn jgħid li lil kull wieħed minna ingħatat il-grazzja skont il-kejl tal-għotja ta' Kristu. Lil kull wieħed minna ingħataw dawn il-karizmi. Mbagħad isemmi xi wħud minnhom apostli, profeti, evanġelisti, rajja u għalliema, pastors u għalliema. Għalfejn? Biex il-bqija tal-Knisja toqgħod ċiċċibek u ma tara xejn. Ħalli jagħmlu x-xogħol kollu huma. Le mhux hekk jgħid. Le, hu jgħid hekk propjament, rajja u għalliema għat-tagħmir tal-qaddisin. Biex lill-qaddisin ċoħ intom. Avolja ma tkomx raġġiera wara raskom, intom il-qaddisin, intom imsejħin minn Alla. Għal tagħmir meta inti tfornih lil dak li jkun tagħtih l-abilità. Għal xiex imma? Għat-tagħmir tal-qaddisin għax-xogħol tal-Ministeru. Min ħajamlu l-Ministeru? Intom. Jiena, inti, kull wieħed minna, mhux il-pastor, mhux l-għallim biss.
Forsi xogħol minna ġejja minn background kattoliku li konna mmorru l-Knisja. Npoġġu bil-qiegħda bħal kieku spettaturi, il-qassis jagħmel li għandu jagħmel, jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, laqas kull laħaq qal ammen nkunu diġà fuq it-tsuntier. Le, dik hija mentalità żbaljata. Ix-xogħol tal-Ministeru fil-Knisja irid isir minn kulħadd għaliex l-Ispirtu Santu ta' doni lil kulħadd biex inservu wieħed il-ieħor. U x'inhu l-iskop tagħhom dawn id-doni hekk biex noqgħod niddandan biex noqgħod niftaħar bihom ara jien kemm għandi doni. Le, mhux tant għalik innifsek, imma għal ġid komuni. Nerġa' naqraw il-Vers 7. Imma l-kull wieħed minna jimotija il-manifestazzjoni tal-Ispirtu għal ġid komuni. Smajtu għan? Għal ġid tagħna l-koll, għal ġid tal-aħwa kollha. Biex semmi versi 25 jgħid li il-membri sabiex ma jkunx hemm diviżjoni fil-ġisem, iżda l-membri jieħdu l-istess ħsieb ta' xulxin. Li nieħdu ħsieb li xulxin, li ngħinu li xulxin. Dak l-iskop illi Alla ta' l-xuħud biex ikunu widna fil-Knisja, oħrajn ħalq, ieħor imnieħer, ieħor sieb, ieħor suba, u kulħadd huwa importanti għaliex min għamlek u min tak id-doni jaf x'inhu jagħmel. Kont insiba diffiċli biex nifhem kif l-Ispirtu Santu tani don. Imma propjament ma taħx li biex noqgħod id-dar ingawdih u nitaxxaq bih jiena. Mhix hekk. Tani don biex inservi lil ħaddieħor bih. Mela, ħafna snin ilu meta żewwiġt lil marti l-Għażiża xtajtilha rigal. Iċ-ċurkett. U nitkellem ta' raġel, ma fih l-ebda użu dan. Biċċa metalli tpoġġieħ subajk sabiħ, ileq, daku totalment rigala għalija, iħa tieħu gost bih. Mbaxxra tieħu lili. Imma ġieli xtrajtilha rigali oħrajn. Darba minnhom fil-miliet xtrajtilha vacuum cleaner. Rigal. Ma kienx hemm bżonn nikbilha karta miegħu ngħidel isma' dan qiegħed propjament mhux għalik biss imma biex iżomm id-dar nadifa biex ingawdu għall-familja kollha. Isemgħu l-aħwa u din ħatiftakruha żgur id-doni tal-Ispirtu Santu li tagħkom ma' vacuum cleaner, mhux ċurkett, tajjeb, biex bih inti sservi lil ħaddieħor, okay? Ħanejt żewġ kelmiet illi naħseb importanti illi nifhmu li anke fil-ġisem tagħna mhux kull parti tal-ġisem tagħna għandha l-istess prominenza u forsi wkoll l-istess importanza. Insomma, talaqqas toġob li dik il-kelma. Min minnkom dalodu għam jaħseb fil-interpharyngeal joint tal-index finger tax-xelluk tiegħu. Jew xi pazjent, l-interpharyngeal joint huwa dan, it-tarf ta' dan is-suba. Dal-aħħar snin bdejt iħossu ġieħ fih. U anke biex pereżempju niftaħ fjala tal-injections, kont bdejt imbagħti bih. U ġieli qajjimni bil-lejl u tgħidu sakemm ħaġġibha fit-tu għandek tant swab oħra li jaħdmu fuq dak qed titkellem wieħed biss. Imma kien qed ibagħti hu u kien qed imbagħti jien konni kemm jien u l-funzjoni sħiħa tiegħi. Inti possibilment m'intix lajn taf int tal-Knisja jew il-vuċi tal-Knisja, forsi inti naqra ta' minkeb żgħir, ta' joint żgħira. Mint importanti l-għawa. Infatti mort għand it-tabib u għand l-speċjalista għamilt operazzjoni
U issa rajt, issa ma jweġġanix. Kieku l-ġisem kollu kien għajn, fejn hu smieħ? Jgħid l-Apostlu Pawlu, kieku kollu smieħ, fejn hu x-xam? Imma issa Alla qiegħed il-membri kull wieħed minnhom fil-ġisem bħal mariet. Alla jaf x'kien qed jagħmel. Forsi d-doni tiegħek mhumiex fid-der, mhumiex kollha, ċukċuvogu. Ix-xogħol tiegħek qed tagħmlu hemm fil-kwiet. Waħdek, Alla biss jaf x'inti tagħmel, imma qed tagħmlu. Ix-xogħol tiegħek huwa importanti l-ewwel. Kristu għamlek hekk. U jekk inti tgħid ma tiegħi mhux importanti ma nagħmel xejn, le, ftakar Alla tak dak id-don u tagħulek għax għandek għax inti neċessarju tgħid l-Iskrittura fil-Knisja ta' Kristu. Għamel xogħolok umli kemm hu umli, imma għamlu bil-qalb, għamlu qisu lil-mulej u l-Knisja tiffunzjona aħjar. U forsi lil dawk fostna li għandhom doni li jidhru, rridu ma rridx, rrid niġi qudiemkom. Sewwa, allura nidher imma x-xogħol li għamlet Marilyn biex torganizza dan l-irtid dak ma jidhirx. Imma għamlitu, u kieku ma għamletxu, u oħrajn, kieku dan l-irtid ma sarx. Tajjeb. Ġifieri, kulħadd għandu sehem x'jagħti. U jekk inti għandek tendenza li tibda tiftaħar jew tikbirlek rasek, ftakar żewġ affarijiet li l-mulej tak don biex isservi lil ħadd ieħor mhix biex għall-vana glorja tiegħek. U jekk ħajħu l-glorja xi ħadd taf min ħajħodha, hu mhux inti. Dan kollu li jgħid li aħna importanti li kull wieħed minna jsib xogħlu fil-Knisja u jwettqu jiddependi minn ħaġa waħda ta'. Għax inti tista' tagħmel oġġett mod mekkaniku biex tkun għamiltu, imma qalbek ma tkunx fih. L-unità tal-Knisja l-aħwa tiddependi mhux biss li l-aħwa kull wieħed iservi lil ħadd ieħor. L-unità tal-Knisja tiddependi bl-attitudni tiegħek f'qalbek. Jien mela l-priġunier fis-sit jgħid Pawlu, neżortakom ħalli timxu denjament tas-sejħa li biha kontum sejħin. Kif? B'kull umiltà u manswetudni, bil-paċenzja, tissapportu li xulxin fl-imħabba, tħabbirku ħalli tippreservaw l-unità tal-Ispirtu fir-rabta taslim. L-ewwel nett l-umiltà. Mhux bi kburija u ftaħir u vana glorja. Ma bl-umiltà tal-qalb. Palma Ġwanni il-Battista x'qal, hu jeħtieġ jikber, jien nonqos. Jew bħal Marija Ġesu, ruħi xiex tfaħħali lin-nifsi, tfaħħar il-kobor tal-mulej. U fuq għan-nifisha x'qalet, u xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Jalla jkollna l-istess attitudni aħna wkoll. Jekk ridu nagħmlu simbolu tal-Kristjaneżmu, tal-ħajja Kristjana, l-aħjar simbolu huwa fardal. Bħalma Kristu warrab wejġu libes fardal u ħaser riġlejn l-apostli tiegħu. It-tieni ħaġa jgħidilna hija l-manswetudni, kelma li ma tantx nużaw tfisser ġentilezza. Mhux bil-guffaġni bejn ma' xulxin kif inġibu ruħna ma' xulxin, imma b'mod ġentili. Bħal meta għandek żiemel b'saħħtu, imma dan huwa żiemel sfrattat, selvaġġ, ma tista' tagħmel xejn bih. B'saħħtu kemm tridu ma tista' tagħmel xejn. Imma meta l-istess żiemel jimmansawh u jliġmuh, dak iż-żiemel issa huwa utli għal situ. Għandu l-istess qawwa li kellu qabel, b'saħħtu, immissa imliġġem. U hekk ukoll il-qawwa li hemm fina ejja nużaw ma' xulxin ġentilezza. Paċenzja, isemmi tielet waħda, neħtieġ nuru sabar ma' xulxin għax ħadd minn għadu ma wasal. Tajjeb, u bħalma l-ġenituri ta' tfal żgħar jieħdu ħsieb b'ħafna paċenzja u sabar li tfal tagħhom u issa twaqqa' il-furketta u issa tqatta' l-pitas tal-iskola u issa
darba minnhom waħda mit-tfal tiegħi ma nsemmijiex indilket minn rasa sa saqajja bis-sudokri. Ma taqalawx laqqax b'Jack Hammer. Imma omma bil-paċenzja kollha ġabita pinna reġgħet. Bittama illi nimmaturaw l-aħwa. Alright, ġifieri u qatt ma nimmaturaw fully ġifieri dejjem rridu nibqgħu nuru paċenzja ma' xulxin. Għall-inqos miegħi żgur intom miegħi. U l-aħħar waħda li taqqat kollox hija l-imħabba. Tajli x'inhi l-imħabba, inti taf x'inhi l-imħabba. L-imħabba huwa Alla jħares lejk fid-dnub midneb għadu tiegħu u jibgħat il-libnu biex ibati u jmut għalik biex jiksbek għalih. Imħabba li sal-lum stess għadu ta' kuljum jaħfirlek id-dnubiet minkejja l-inkonsistenzi u minkejja d-dnubiet li tagħmel ta' kuljum. X'inhi l-imħabba għamel bħalma Alla jitratta miegħek, ittratta int maħutek. Tajjeb. Din l-attitudni l-aħwa hija imsejsa fuq mudell li tagħtina l-Iskrittura. Mudell li ħallinna li mallem tagħna Ġesu Kristu. Għax hu ma fittix dak li kien jaqbel lilu, imma dak li kien jaqbel lilna wkoll. Hekk ukoll aħna msejħin biex ma nfittxux biss l-interessi personali fil-Knisja, imma nfittxu li ngħinu u nonoraw lill-membri l-oħra tal-Knisja. Ħajkolkom fikom din l-attitudni li kienet ukoll fi Kristu Ġesu, illi għalkemm kien jeżisti fis-sura ta' Alla, ma kkonsidrax li jkunu gwali ma' Alla bħala xi ħaġa li jmissu jaħfina, ġifieri li jżomm għalih biss. Seta' kieku ried. Ma x'għamel minflok? Battal lilu nnifsu bilħa fuq is-sura tal-sir. U sar fix-xebħ tal-bnedmin u billi jinstab fid-dera bħala bniedem umilja lilu nnifsu u sar ubbidjenti sal-mewt, imqar il-mewt ta' salib. L-aħwa l-istess rridu nagħmlu. Għalkemm ugwali mal-Alla, battal lilu nnifsu. U x'inhu aħna li maħna xejn se nitkabbru. Jekk hu s-sultan ġie fostna biex iservi u neża l-kuruna tad-debb tal-glorja tiegħu u libes kuruna tax-xewk għalik u għalija, għandna nsibuha diffiċli biex aħna nservu lil xulxin. U jekk hu li huwa l-iben etern tal-Alla obda lill-missier, aħna li bil-grazzja sirna wlied adottivi tal-Alla maħniex lesti li nobduh. Ħuti ejja nżommu l-paċi fil-knejjes tagħna. Nżommu slim. Ħajkonna l-istess ħsieb li kellu Sidna Ġesu Kristu. Umiltà, li jservi u li jkunu obbedjenti lejn missieru. B'hekk biss nistgħu nesprimu l-unità tal-Ispirtu li kisbilna Kristu. U flimkien uniti biħsieb wieħed b'qalb waħda aħna nigglorifikaw lil Alla missierna.